Il-grupp Korintia ċaħati li se jagħmel reklamazzjoni tal-art bħala parti mill-proġett ambizzjuż li jibni l-ewwel żewġ lukandi ta' 6 stilel f'pajjiżna u żewġ kumplessi residenzjali u kummerċjali. Fi stqarrija bitweġiba għal bosta rapporti fil-medja u mill-oppożizzjoni, il-grupp Korintia qal li l-abbozz ta' ftehim mal-gvern dwar il-proġett propost fil-Ponta ta' San George ma jinkludix ix-xiri ta' art pubblika, iżda estensjoni tal-ftehim dwar iċ-ċens li jonqos 70 sena biex jagħlaq u ftehim biex ikun jista' jiżviluppa komplessi residenzjali u kummerċjali biex jagħmel il-proġett tal-lukandi vijabbli. Il-Korintia qalet li l-abbozz ta' ftehim mal-gvern jillimitom għal żvilupp ta' binjiet residenzjali u kummerċjali fuq medda ta' art mifruxa fuq 100,000 metru kwadru, dan bl-obbligu li jiġu żviluppati l-lukandi lussużi. Qal li l-viżwal ta' 12 torri pubblikati fil-medja mhumiex fatwali u pubblika immaġini taż-żona bl-iżvilupp kif propost. Bl-aktar mod kategoriku l-Korintia ċaħdet ukoll li qatt kellha jew għandha xi pjani li tkabbar l-art tagħha permezz ta' riklamazzjoni tal-art fuq il-Bajja ta' San George. Fil-fatt hawnhekk ġie spjegat li l-grupp qed jipproponi li juża l-art li diġà għandu bejn il-lukanda Korintia u Radisson sabiex fuqha jinbnew żewġ binjiet b'9 appartament lussus. Proġett li mistenni jkun l-uniku wieħed tax-xorta tiegħu fil-Mediterran u li mistenni jtejjeb il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Dwar l-allegazzjonijiet fil-medja li se tkun qed tibni 12 torri bl-ogħla wieħed ikun ta' 21 solar, il-kumpanija qalet li dan mhux fil-pjan tagħha. Tenniet li l-biċċa l-kbira tal-art mhux se tinbena għax dan imur kontra l-ispirtu tal-proġett li joħloq żona ta' 6 stilel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.